F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti saħaq li f'jumejn mindu ħareġ ir-reġistru għall-kuntratturi u l-bennejja diġà rreġistraw mal-100 persuna involuti fil-qasam tal-kostruzzjoni. Qal li l-assoċjazzjoni se tara li tiġi organizzata l-industrija tal-bini għax huma ftit l-iżviluppaturi li tfgħu isem ħażin fuq il-kumplament tal-iżviluppaturi li huma rashom fuqhom. Qed naħdmu biex nikklassifikaw il-kuntratturi permezz tar-reġistru li issa kull kuntratturi jew bennej irrid jirreġistra għalih sa Settembru li ġej, saħaq Sandro Ketkuti. Irridu nikklassifikaw il-kuntratturi bejn dawk il-kbar li jidħlu għal xogħol massiġġ u oħrajn li jieħdu xogħlijiet iżgħar qal is-Sur Ketkuti. B'hekk nevitaw li kuntratturi msejħa dilettanti jidħlu għal biċċa xogħol mhux ta' idejhom qal Ketkuti. Għandna numru kbir ta' self-employed li jaħdmu għal-familja tagħhom li għandhom ħila straordinarja u minħabba xi wħud li mhumiex liċenzjati, mhumiex fil-mistier tista' tgħid jagħmlu ħsara lil dawn in-nies stess. L-MDA faħret dak li għamel il-Gvern billi għamel notifika legali anke fid-dawl tal-aħħar każijiet li ġraw fejn xi binjiet iġġarfu. Il-President tal-MDA qal li dan ir-reġistru li għalih hemm 4 kategoriji li jridu jirreġistraw għalih fosthom il-kuntratturi li waqqgħu il-bini jew dawk li skavaw fuq il-lantijiet ilu jiġi propost mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi. Din hija rivoluzzjoni li rridu nwettqu biex nevitaw inċidenti futuri kompla jispjega s-Sur Ketkuti. Qal li għal dan ir-reġistru intalab ħlas amministrattiv ta' €50 li huwa ħlas minimu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.